Adam Dali. President, membri, maħtura membru tal-Kummissjoni Ewropea mill-Kunsill Ewropew wara l-vot tal-approvazzjoni tal-Parlament Ewropew jien nimpenja ruħi solennament li nosserva it-trattati u l-Karta ta' Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea fil-qadi tal-funzjonijiet tiegħi kollha. Li neżerċita responsabiltajiet tiegħi b'indipendenza totali fl-interess ġenerali tal-Unjoni. Li fit-twettiq tal-kompiti tiegħi l-anfittex u lanqas nieħu struzzjonijiet minn xi gvern, istituzzjoni, korp jew organu. Li ma nwettaq ebda qatt li huwa inkompatibbli man-natura tal-funzjonijiet tiegħi jew tat-twettiq tal-kompiti tiegħi. Jiena nara fl-obbligu stabbilit mit-trattat dwar il-funzjonament tal-Unjoni Ewropea. Li bis-saħħa tiegħu kull stat membru għandu josserva din in-natura u għandu jastieni milli jfittex li jinfluwenza lil membri tal-Kummissjoni fit-twettiq tal-kompiti tagħhom. Jiena nimpenja ruħi wkoll li matul il-perjodu tal-kariga tiegħi u wara li tintemm nosserva l-obbligi marbuta mal-pożizzjoni tiegħi. B'mod partikolari dmir li naġixxi b'integrità u diskrezzjoni f'dak li jirrigwarda l-aċċettazzjoni ta' ċerti inkarigi jew ta' ċerti benefiċċji wara t-tmiem ta' din il-kariga. Thank you.